Semmikom is-semija kollha ta' Radio Marija. Illum qegħdin nirriflettu ftit flimkien fuq dan id-don sabiħ tal-fidi li għalina bħala nsara biex ngħidu hekk wa kollox. Nixtieq illi waqt li nħasbu fuq il-fidi u l-qdusija, però nixtieq nagħtu ftit ħarsa madwarna għaliex kull diskors li aħna nagħmlu fuq il-fidi tagħna jekk naqtawh mill-kuntest kulturali li aħna ngħixu fih, għajla jista' jagħmel differenza. Fejn jidħol id-diskors tal-fidi fi żminiet li aħna qegħdin ngħixu, naraw ħafna ambigwitajiet li aħna ngħixu fihom. U dawn nistgħu narawhom anke fil-ċirkustanzi lokali tagħna, mhux fid-dinja mod ġenerali, però anke f'pajjiżna fejn aħna ngħixu, fejn aħna imsejħin minn Alla sabiex nuru l-fidi nisranija tagħna, nkunu strumenti f'idejn il-mulej biex nevanġelizzaw. Aħna ngħixu f'pajjiż fejn għandu bażi ta' kultura li hija ispirata ħanejdu hekk mill-fidi kattolika, mill-fidi nisranija. Però meta niġu biex inħaraw kif dana qegħdin ngħixuha, kif aħna ngħixu flimkien fil-fatt insibu diversi diskrepanzi bejn dak li aħna nistqarru li nemmnu fih u bejn dak li aħna ngħixu. Insibu persuni li huma kulturalment insara, qed nifhem ngħid persuni li meta tkunu żgħar jitamdu, jagħmlu s-sagramenti, jiżżewġu bil-Knisja, imma fil-realtà il-qalb tagħhom mhijiex qalb nisranija, jiġifieri m'hemmx dik ir-relazzjoni verament ma' Ġesu li wieħed qed jgħixha qed jiċċelebra kif titlob minna l-kelma tal-Alla u t-tagħlim ta' Knisja. Imma x'kulturalment aħna fil-maġġoranza aħna nsara allura nsibu trend li jimxu ma' dan il-kurrent. Insibu aspetti ta' fej fidi, per eżempju, aħna ssib min jistqarlek iva li jemmen f'Ġesu, imma mbagħad ċertu valuri mhuma xejn ta' Ġesu. Jemmen f'Ġesu imma jaqbel mad-divorzju, jemmen f'Ġesu jaqbel mal-abort, jemmen f'Ġesu jaqbel fl-awtinassja. Insomma, daqsxejn taħwit eżisti li jeżisti ftit mhux ħażin fejn jidħol dan l-element tal-fidi fil-kultura li aħna qegħdin ngħixu fiha. Issib minn l-element tal-fidi tiegħu ħaltu ma' elementi anke ta' reliġjonijiet li mhumiex insara u jipprova joħloq xi ħaġa huwa dak ngħidulu s-sinkretizmu reliġjuż. Jiġifieri ngħixu f'soċjetà fejn dak li anke f'x'nifhmu fidi xi kultant laqas naqblu dwaru. Ngħixu f'soċjetà fejn is-simboli tal-fidi tagħna eżistijej ġew interpretati wara tant sekli, wara tant snin biex ngħidu hekk, qed jiġu interpretati anke mill-ġdid mod differenti. Nagħtikom eżempju. Il-miliet li huwa festa kbira ta' fidi għax aħna niċċelebraw kif ġieli qedtilkom mhux tant it-twelid ta' Ġesu mal-misteru tal-inkarnazzjoni tal-iben ta' Alla. Jiġifieri din iċ-ċelebrazzjoni kbira ta' fidi nisranija spiċċat ħafna drabi qiegħda tkun dak li wħud qegħdin jgħidulu l-Winter Festival. Jiġifieri simbolu daqshekk qawwi ta' fidi fis-soċjetà li aħna ngħixu qed jiġi interpretat b'mod differenti. Fil-waqt li żewġ affarijiet li jimxu flimkien donnhom, żewġ affarijiet li ngħixuhom forsi din issibuha mhux daqshekk diskors li lin mill-familji tagħkom tista' tkun qiegħed familja. Inti qed tiċċelebra t-twelid ta' Ġesu għal ħadd ieħor qed jiċċelebra li fil-miliet inqattaw ftit jiem flimkien. U allura eżistijej tajjeb li aħna bħala nsara li għal-inqas nixtiequ nkunu nsara committed bis-serjetà ta' veru. Nirriflettu ftit u nifhmu x'qegħdin nifhmu meta ngħidu bil-fidi eżistijej. L-ewwel ħaġa rridu nifhmu dwar il-fidi hija tweġiba għar-rivelazzjoni ta' Alla. X'jiġifieri? Alla l-imbierek fl-erfu l-imħabba tiegħu għażel li juri lilu nnifsu lilna fil-persuna ta' Ibnu Ġesu. It-tweġiba tagħna għal dak li Ġesu rina dik hija l-fidi tagħna. Allura eżistijej, il-fidi l qabel kollox hija risposta, hija tweġiba li Alla l-imbierek qed jitlob minn kull bniedem quddiem il-persuna ta' Sidna Ġesu Kristu. Però biex aħna nifhmu dak li l-mulej irid jgħidilna, dak li l-mulej irid jurina, jeħtieġ li nisimgħu l-bxara tajba, l-aħbar tajba. San Pawli jgħidilna l-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma ta' Alla. Għaliex? Għaliex propju fil-kelma ta' Alla nsibu dak li l-mulej urina. Il-kelma ta' Alla mhux tant bħala ktieb
illi fih isu għanna records miktubin ta' dak li Ġesu għamel, ktib ta' storja, kelma tal-Alla aktar minn hekk. Fil-kelma tal-Alla l-mulej mhux tant qed jikkomunika affarijiet dwaru, imma fil-kelma tiegħu il-mulej qiegħed jikkomunika lilu nnifsu. U allura eżistijej, il-fidi tagħna f'Ġesu mhijiex tant li naċċettaw dak li Ġesu għalinna urina, dik hija parti mill-fidi tagħna, però mhijiex kollox. Imma l-fidi tagħna hija li nagħtu lilna nfusna kompletament lilu. Għaliex fir-rivelazzjoni ta' Alla f'Alla li qed juri lil nnifsu, Alla mhux biss qed jurina affarijiet dwaru, ma Alla qiegħed jagħtina lilu nnifsu. U dan huwa kunċett tant sabiħ eżisti jinsibuh fil-Bibja kontinwament. Il-mulej kull darba li jrid juri xi ħaġa dwaru jagħmilha billi jagħti lilu nnifsu l-ewwel lil xi ħadd. Il-mulej jagħti lilu nnifsu lil profeta jagħtih esperjenza tiegħu u mbagħad jikkomunika affarijiet dwaru. U din hija l-loġika tal-imħabba. Inti persuna tkun tafa daqskemm tagħtik lilha nfisha, mhux daqskemm tgħidlek affarijiet dwarha, imma daqskemm hija tkun rigal ta' mħabba lik. U l-istess ħaġa iktar ma inti tilqa' persuna fl-imħabba, iktar kapaċi issir tafa. U l-fidi għandha minn din id-dinamika tal-imħabba wkoll eżistijej. Li aktar ma nilqgħu naċċettaw il-persuna tal-mulej aktar insiru nafuh u allura aktar nistgħu nafdawh, iktar nistgħu nintelqu f'idejh. Mela l-inizjattiva eżistijej tiġi dejjem min-naħa ta' Alla, dejjem min-naħa tal-mulej Ġesu, li jistenna minna tweġiba li nwieġbu għal dak li huwa qiegħed jurina u għal dak li hu qed jagħtina lilu nnifsu wedna fil-kelma tiegħu. Il-kelma tiegħu però mhux biss il-kelma tal-Alla li hija miktuba. Teżisti l-kelma tal-Alla li mhijiex miktuba fuq il-ktieb, imma l-kelma tal-Alla li qed tinkiteb ta' kuljum fil-ħajja tiegħek, ċoe il-mumenti li fihom Kristu qiegħed juri lilu nnifsu lilek. Il-mumenti li l-mulej Ġesu lilek qiegħed ikellmek. Dik ukoll hija l-kelma ta' Alla għalik illum li l-mulej jeżiġi minn għandek, jistenna minn għandek risposta għal dak li huwa qiegħed jgħidlek, qiegħed jagħtik. U allura eżistija l-fidi tagħna ngħixu f'mumenti fejn hemm bżonn niskopru aktar. Mhux tant il-kontenut tal-fid, il-kontenut għandna bżonn ukoll ta' niskopruh mill-ġdid għaliex kultant tiskopri hawn ħafna ignoranza reliġjuża. Ġifieri ħafna nies anke li huma mamdin u forsi jmorru kunar taħt il-Knisja. Il-kontenut tal-fid dak li aħna nemmnu eżatt, dak li aħna nistqarru x'tallem il-Bibja, x'tallem il-Knisja, ma nafuhx. Dak ġiġa problema fih innifsu u rridu naħdmu fuqu, per dak kwistjoni ta' formazzjoni, kwistjoni ta' talim, kwistjoni li inti tistaqsi xi ħadd jgħalmek, kwistjoni li inti tfittex, kwistjoni li timpenja lilek innifsek sabiex titgħallem. Però naqqas nistgħu nserħu moħħna u nserħu rasna biss għaliex nistgħu nitgħallmu. Bħalissa qed tisma' ir-radju qed titgħallem xi ħaġa tajba. Però l-fidi ma nistgħux inserħu moħħna li nkunu nafu fiex aħna nemmnu il-kontenut tal-fidi tagħna. Il-fidi għandha l-aspett ta' relazzjoni profond ma' Alla. Jiġifieri il-fidi lilna ddaħħalna f'relazzjoni vera mal-mulej Ġesu. U allura mhix biss fidi ta' intellett imma hija fidi wkoll ta' relazzjoni. U b'fidi allura nifhmu hija dawn iż-żewġ dinamiċi li jiena naf dwar min nemmen imma jiena naf ukoll lil min nemmen fih. U dan eżistijej. Inissel fil-qalb tagħna meta aħna nagħmlu din l-esperjenza vera ta' Alla. Meta aħna l-fidi li nibdew nifhmuha f'dan l-aspett din ir-relazzjoni tiegħi mal-mulej. L-ewwel ħaġa li tnissel qalb illi tikkonverti lejn il-mulej Ġesu. Nixtieq verament jekk nitlu daqsxejn f'dan il-ħsieb profond fil-qalb tagħna. Tandrabi kemm tintaqa' ma' nies b'qalbu miebsa. Kemm tintaqa' ma' nies kemm hu diffiċli biex Alla jinfert il-qalb tagħhom. Kemm tintaqa' ma' nies b'rashom miebsa u stinati. Il-fidi vera lilek tiftaħlek qalbek għal persuna tal-mulej Ġesu u ninsisti fuq il-qalb u b'qalb mhux qed nifhem xi ħaġa sentimentali, mhux qed nifhem xi ħaġa li tħoss, xi ħaġa li toqgħod ittik pjaċir. Il-qalb qed nifhem il-profond tal-eżistenza tiegħek
fejn inti ssib il-paċi vera f'ħajtek, fejn inti tkuntent bik innifsek miegħek innifsek, fejn inti tista' ssib il-Alla, il-qalb tiegħek, il-post skont il-Bibja fejn inti tieħu id-deċiżjonijiet. Hemmhekk, f'dik l-intimità tiegħek, Alla hemmhekk irid jidħol. Il-mulej Ġesu dik l-intimità tal-qalb tiegħek li jrid imiss. Huwa dak il-bib tal-qalb tiegħek li int mistieden biex tiftaħ. Hemm il-mulej irid jammar. Jekk tittifhem għall-imma parti tal-eżistenza tiegħek qiegħed ngħid huda bil-maqlub meta twebbes rasek u tittivvendika lilek innifsek.